Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. X'jiswielu l-bniedem li jażel affarijiet li bil-kamla, bis-sadejt, biż-żmien jispiċċaw. Il-Vanġelu tal-lum qed jgħidilna l-għażla ta' Alla. Alla biss. Dak li hu ta' Alla biss jibqa'. Ejjew niċċelebraw din il-verità
li qed jgħidilna Ġesu ċaru tont fil-Vanġelu tal-lum. Insellem lilkom li qegħdin issegwuna mid-dar, partikolarment permezz tal-UTV, intom li ssegwuna permezz tal-mezzi soċjali, l-aktar l-eżies emigranti tagħna. Ħuti impoġġu l-intenzjonijiet tagħna waqt li llum qed nitolbu għal Brian, David u Joe. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int lena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu se nagħmlu l-qudiesa votiva lill-qalb imqazza ta' Ġesu, marbut ħafna d-devozzjoni tiegħu max-xahar ta' Ġunju. Mulej Alla tagħna, għamel li bil-virtujiet tal-qalb ta' ibnek nitkebsu bin-nar tal-imħabba biex insiru nixbħu lilu u jistħoqqilna nitennew għal dejjem fil-frott tal-fidwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalim it-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Atalija kienet Aħazija u malli rat li miet bina qabdet u qatlet in-nisel kollu tas-sultan. U Ġejożeba, bint is-sultan Ġeoram u oħt Aħazija, ħadet lil Ġowas, bin Aħazija, ħatfitu bil-moħbi, lilu u l-imredda tiegħu minn qalb u liet u s-sultan li kienu se joqtluhom fil-kmamar tas-sodot. U ħbietu minn għajnejn Atalija u hekk ma qatluhx. U dan moħbi magħha f'dar il-mulej 6 snin, fil-waqt li Atalija kienet issaltan fuq il-pajjiż. Fis-7 sena Ġejojada bat iġib iċ-ċentirjuni tal-Karin u l-kapijiet tal-gwardji tal-korp u daħħalhom miegħu f'dar il-mulej u għamel patt magħhom u ġalhom jaħilfu f'dar il-mulej u wrihom lil bien is-sultan. Iċ-ċenturjuni għamlu kull ma kien ordnalhom Ġejojada il-qassis u kull wieħed ħa in-nies tiegħu, sew dawk li kienu deħlin is-sibt kemm dawk li kienu ħerġin, u marru għand il-qassis Ġejojada. U dan ta' li ċentirjuni il-lanezz u it-tarkiet tas-Sultan David li kien hemm f'dar il-mulej. U l-gwardji, kull wieħed bl-armi fidu, għadu min-naħħa ta' nofsinhar tat-tempju san-naħħa ta' tramuntana, iħarsu lejn l-art u t-tempju madwar is-sultan. Ġejojada imbagħad ħareġ lil bien is-sultan u xedlu il-kuruna u taħ l-insinja. U għamluh sultan. Dilkuh u bdew iċabċbu idejhom u jgħidu viva is-sultan. U Atalija malli semet l-ajjat tal-gwardji u tal-poplu marret għal fuq il-poplu f'dar il-mulej. U ħarset u hemm kien is-sultan wieqaf fuq tribuna skont id-drawwa. U l-kantanti u t-trumbetti ma' ġenb is-sultan u l-poplu kollu tal-pajjiż jifraħ u idoqq it-trumbetti. Atalija ċartet ħwejjiġa u bdiet tgħajjat. Tradiment, tradiment. U Ġejojada il-qassis ordna liċ-ċentirjuni u l-kapijiet tal-eżerċitu u qalilhom: oħorġuha il-barra mill-palazz bejn żewġ fillieri soldati u kull min imur warajja oqtluh bix-xabla. Għax il-qassis kien qal ma joqtluwiex fid-dar tal-mulej. U meddew idejhom fuqha u kif waslet fid-daħla taż-żwiemel għal ġewwa il-palazz tas-sultan qatluha hemmhekk. Ġejojada
għamel patt bejn il-mulej u bejn is-sultan u bejn il-poplu li jkunu poplu tal-mulej u bejn is-sultan u il-poplu. U il-poplu kollu tal-pajjiż daħal fit-tempju ta' Baal u ġarfuh u farku l-altari u wixbijat tiegħu għal kollox. U il-Mattan assis ta' Baal qatluh quddiem l-artal. Ġejojada il-qassis qiegħed qassess mat-tempju tal-mulej. Ferraħ il-poplu kollu tal-pajjiż u l-belt strieħet u l-Atalija qatluha bix-xabla fil-palazz tas-sultan. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj l-Alla. Il-mulej għażel il-Sijon id-dar tiegħu. Il-mulej għażel Sijon id-dar tiegħu. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minna. Wieħed min nisel tiegħek jiena inqiegħed fuq it-tron tiegħek. Il-mulej għażel il-Sijon id-dar tiegħu. Jekk uliedek iħarsu il-patt tiegħi u l-preċetti li jien nagħtihom, uliedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. Il-mulej għażel il-Sijon id-dar tiegħu. Għax il-mulej għażel il-Sijon u xtaqqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fija irrid noqgħod għax ħabbejta. Il-mulej għażel il-Sijon id-dar tiegħu. Hemm inqajjem qawwa lil David, inħejji imnara għas-sultan, il-midluk tiegħi. Bil-mistħija il-libbes l-edewwa tiegħu, imma fuqu tiddi il-kuruna tiegħu. Il-mulej għażel il-Sijon id-dar tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Gezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid u fejn il-ħallilin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmu għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid u fejn hemm m'hemmx ħallilin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Il-musbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk mela għajnejk hija safja, ġismek kollu ikun imdawwal. U jekk għajnek hija marida, ġismek kollu ikun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm kien prattiku Ġesu. Isu dal-għodu jrid jgħidilna b'lingwaġġ li nifhmuh. Fejn tistriħ qalbek? Fuq ix isserraħ qalbek? Biex inimimblija ħajtek jew qalbek. Impressjonanti kif Ġesu jindirizza l-umanità, jiġifieri jindirizza l-bniedem għal dak li jibqa'. X'se jibqa' minn dak li aħna? Kemm nistgħu ngħixu?
60 80 الأكتر 100 kemm nistgħu ngħixu? X'inhuma dawk l-affarijiet li jdawruna li jkissrulna rasna minn dlam sa dlam biex ngħid li ma ngħidx li xi drabi ma norqdux għax ninkwetaw. U Ġesu qed jgħidilna iqfu ftit. Fejn hemm it-teżor tiegħek hemm qalbek. U fejn hemm qalbek hemm it-teżor tiegħek. U hawnhekk jgħidilna xi ħaġa dwar kif ingezzu teżori aħna, kif nakkumulaw. Wara diskorsi importanti ta' reliġjon ta' interjorità, Ġesu jkun ċar u jgħid tgezzux għalikom teżori f'did-dinja. Kemm ġlied, kemm inkwiet, kemm preokkupazzjonijiet b'dawn it-teżori li minn għalina li rridu ngezzu. Jgħidilna dawk li intom jidrilkom illi xi ħaġa li se tibqa' di se titmermer bil-kamla, tissaddad bis-sadit u mhux biss. Dak li qed inserħu rasna fuq u aħna ħafna drabi għaxu tad-dinja se jkun hemm ħallelin b'żewġ saqajn jew biktar li jidħlu u jisirqu. Attenti jeżistix dak li qed jgħidilna Ġesu llum ġemmu għalikom teżori fis-sema fejn l-sadit, l-kamla, l-ħallelin, ara jerġa' jgħidilna issa bil-maqlub. Ma jistgħu jeqirdu, ma jistgħu jisirqu, u ejja nkunu bil-għaqal. U llum inġemmu terġa' oħra l-ġenna, skalluna oħra biex immorru l-ġenna. Nispiċċa. Aħna li aħna mifxulin fuq dak li jispiċċa, fuq dawk in-nies li llum hemm li għadha mhux hemm, fuq nies popolari fid-dinja minn plejers għal kantanti, eċetera, eċetera. Inserħu rasna fuq dak li jista' jsir sadit kamla, jittikel mill-ħallelin, jittieħed mill-ħallelin. Hekk Ġesu qed jgħidilna ġemmu għalikom teżori. X'inhu? Il-poeta nazzjonali Malti, Duncan Psajla, għandu poezija sabiħa. Ta' titlu bil-Latin għax min jaf kemm kien jismaħħa s-seminarju. U jieħodha mill-Bibja, non omnis moriar. Għalkemm l-affarijiet jittiklu mis-sadit, mill-ħadit, mill-kamla, mill-ħallelin jittieħdu, Duncan Psajla jaqbad sentenza mill-Bibja u jgħid mhux kollox imut, mhux kulħadd imut, x'ma jmutx? L-imħabba. U jikbinna poeżija sabiħa bil-Malti u hawnhekk ħalluni ngħid kelma fuq il-lingwa Maltija. Ta' din l-om li tatna jisima biex inħarġu l-Malti. Nikkomunikaw bil-Malti, anke lill-uliedna, l-ċkejknin tagħna, nikdbu Malti tajjeb. Nożżu l-lingwa nazzjonali, l-lingwa tagħna li tatina identità bħal reliġjon kattolika tagħna, dik li tatina identità bħala poplu Malti u Awċi u f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Nilqgħu dal-messaġġ li qed jagħtina il-poeta nazzjonali illuminat mill-kelma talla, non omnis moriar. L-imħabba ma tmutx. Allu mħabba. Alla ma jmutx. U min imisma din l-imħabba kif turina l-Madonna ta' Pinu f'dak il-kwadru li ħallit il-qabar vojt għax wara 3 ijiem ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Dal-post ukoll qed jgħajat il-min jaqta' qalbu. L-imħabba ma tmutx. Qed tajjat il-min rafuq wiċċu. L-imħabba ma tmutx. Qed tajjat il-min qata' qalbu mill-imħabba l-ħnina u l-maħfra talla. L-imħabba ma tmutx. Amen.
Ejja Spiritu Qaddis imlina bil-qawwa tiegħek biex issa nresqu it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Raddi l-ħajr ringrazzjament tal-Papa Ljun fil-missjoni tiegħu, fil-messaġġi li jagħtina kontinwament, fl-istil tal-ħajja tiegħu, anġlu tal-paċi, messaġġier tal-paċi, talba speċjali għal l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti li jaqdu das-santwarju. Illum nitolbu partikolarment għal vigarju ta' dan is-santwarju, Monsinjur Carmelo Gauci, li flimkien ma' sħabu Dun George Frendo u Dun Michael Gallia llum qed jiċċelebraw 44 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali. Illum ukoll hija ġurnata importanti għad-Djoċesi Awċija. Żewġ żgħażagħ, Fabio ċini miż-Żebbuġ, Anthony Joe Borġ mill-parroċċja tax-Xara, illum se jiġu ordnati djakni. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet, nitolbu Ismana nitolbu mulej. fil-programm li jfakkar il-143 sena mis-sejħa li l-Madonna għamlet hawnhekk lil Carmela Grima u Franġisk Portelli. Illum fil-programm iddedikajna talb għas-Sorjiet Ursolini. Mhux biss ir-reliġjużi kollha. Partikolarment illum ninaqdu mal-monasteri femminili klawstrali fadlilna 6. 2-3 minnhom daqt jispiċċaw, imma l-preżenza għadem u hemmhekk isir ħafna talb. U għalhekk qegħdin nitolbu għal dawk in-nies li jiġu tapinu u jgħidulna Fader itolbu għalina. Ir-rikjesta għat-talb hija kbira u allura jew nitolbu għal dawk li ma qalowx, għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, għal dawk li għandhom bżonn xi grazzja, il-miraklu. Nitolbu ismana nitolbu mulej. għal marit, id-dar, l-isptar, dawk li tilfu xi ħadd ta' għażiż, dawk li huma morda fir-ruħ, hawnhekk ikun hawn servizz ta' qrar anke dalgħodu, nofs ta' nar kollu partikolarment. Hekk nitolbu biex hawnhekk insibu l-fejqan u s-serħan, nitolbu ismana. Nitolbu mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek biex illum it-teżor tagħna jkun Alla biss li fih f'dat teżor tistrieħ qalbi. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qadan il-mbit, il-għadi l-ġurnata, ferħut batijiet, L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla Missier li jista' kollox. Il-għamulej bidejk sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal-ġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha. U Alla Missier ta' kull ħnina, bl-imħabba kbira li bija ħabbejtna u bit-tiba tiegħek bla qies tajtna liben il-waħdini tiegħek, għamel li seħfina il-milja tal-għaqda tagħna miegħu biex nofrulek il-qima kif jixraqlek. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq Nirfa'hom lejn il-mulej. u niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna li fetaħ idejh fuq is-salib u bid-daqqa tal-anza minn dik il-qalb
ħarreġ dem u ilma biex aħna l-koll immorru u nixorbu minn dik lajn li tatina l-ħajja, it-tiġdid u l-qawmien. Għalek mal-anġlu u l-qaddis ninfaruku bil-qalb intennulek għaddis. Le Alla tal-eżerċiti, smawi l-art l-bija bil-glorja tijak. Osanna fl-ol ta' smawit, il-bire bil-ġej sem il-plej. Osanna fl-ol ta' Għaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqin kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu int tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes. U tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa sanżula issirlek offerta safa. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mister. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek u koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa rad il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru il-mew tijak. Xaħmu il-fem il-qawmin tijak, stennew sama tiġi fil-glorja. għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u l-qawmin witluh glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha int trid terġa' tħabbibna miegħek. Amen li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed, ruħ waħda fi Kristu. Nitolbu li ju jagħmel minna offerta l-tibqa' dejjem qudiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, il-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostoli Martri Glorjusi, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek kun ta' sliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fil-maħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixxa tagħha fid-dinja il-għaddej tiegħek il-Papa Ljum, l-Isqof tagħna Anton, l-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jint ksibt għalik. Ilqa bit-tjieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jinti ritta tinġabar madwarek. Għadel mis-serħani li l-ulida kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħed għal ħutna mejtin, mod partikolari l niftakru Brian, David, Joe u Fredu. U għal dak kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salta tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem mis-seb tiegħek. Bi Kristu sidna li bih tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu
Jenata lilek Alla missir li tista kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bibtija unek għanna l-Ġesu ħaj, fl-Ewkaristja namlu l-qalb, intennu talba ta' salvazzjoni tagħna. Missierna. Hobsna ta' kull-jum, għatina l-jum. Offrinna l-nubit, bħalma nafru l-minuħati għali. Id-daħħalniex fit-tiġrin, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnu, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għati jaslimu laqda li trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla, bitneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna li ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, U li Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tijek, ma tkunx il-kundanna tijaj, iżda l-ħnina tijek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħolix tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Jħares għal-ħajja ta' dejjem. Tina l-ħlewa tal-isla tas-sema biex il-ġieli jiġralek natur. Għal-bħalina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu. Qalbi mqazza ta' Ġesu
Għal-pimqazza ta' Ġesu jiena nafda fik. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ħadna sem is-sagrament ta' mħabtek mulej. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex għal-ħnina tiegħek tatina l-grazzja li nsiru nixbħu l-Kristu fuq dil-art u nissieħbu miegħu fil-ġenna. Bi Kristu sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet. Għall-intenzjoni tiegħek. Dak li qed tgħix bħalissa. Dak li qed nitolbu flimkien. Imbagħad min irid minnkom, partikolarment dawk li qed jitolbu xi ħaġa partikolari jew jagħmlu ringrazzjament partikolari, nidħlu ftit fil-kappella u nitolbu hekk għal ftit mumenti fis-skiet u t-talb. Propju f'dak il-post li għażlet il-Madonna f'dik il-kappella. Qed nitolbu kollha għalik. Int li qed taqta' qalbek, imma li Alla ma qatax qalbu minnek. Illum il-programm ikomplu billi dalodu fl-10:30 mill-istudios tal-UTV Fawdex jixxandar il-programm minn Tapinu Ejja. Jibqa' sejjer għal-ħin ta' nofsinhar. Imbagħad illum inkomplu nitolbu għal vokazzjonijiet għax il-lejla fis-6:30 fil-Knisja Katedrali żewġ żgħażagħ se jiġu ordnati djakni. Nitolbu faqda mal-monasteri, mal-reliġjużi, partikolarment għal-reliġjużi li jaqdu f'dawn is-santwarju, il-Madre u s-Sorijiet Ursolini. Għada imbagħad fil-Quddisa ta' 8:30 infakru meta l-kwadru devot li minnu il-Madonna ikkomunikat il-messaġġi tagħha lil Carmine Grima u Franġisk Portelli ġie nkurunat. U allura fil-Quddisa ta' 8:30 din il-Quddisa se tkun Quddisa ta' Radd il-Ħajr li tagħlaq bl-innu tat-Te-Deum fl-anniversarju tal-inkurunazzjoni ta' dan il-kwadru devot mill-Kardinal Lepissier. Imbagħad fil-għaxija fis-6 nġabru hawnhekk għar-Rużarju, ikun hawn l-adorazzjoni, tuha l-importanza, it-talba tar-Rużarju, jinġabru ir-reliġjużi kollha hawnhekk u ssir il-Quddisa mill-Isqof George Buġejja f'dawn il-ġranet ta' festa. Imbagħad għal-ħabta tas-7:30 jibdew jaslu l-familji żgħar, iż-żgħażagħ, il-koppja rajjes. Ħajkun hawn dan il-programm. Fit-8 tibda katekezi bl-Ingliż The Hidden Wounds marbuta mal-messaġġ tal-pjagi l-moħbija lil Franġisk Portelli, immexxija minn Father Martin Cilja. Kun hawn diversi saċerdoti għal-qrar li jsir anke jkun hemm anke bl-Ispanjol, bil-Malti, bl-Ingliż u bit-Taljan. Għal-ħabta imbagħad tad-9 jiġi l-Isqof u fil-pjazza imexxi l-Quddisa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Marija, taxxa isbuħija, lill-anġel għad-ismi. Ekku maċen Ġesu, fil-glorja tas-sewwieq. Hemm fuq bħall-isbaħ xemx li Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna, Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.
السلام عليكم سلطان.